tissugrawx. Anzi, orbtu ma dak li tafu preċiż fejn qegħdin miegħu, il-Partit Nazzjonalista li hu biss jista' joffri l-garanzija għall-futur. Il-ħadd filgħodu fl-Isla, il-Prim Ministru wassal dan il-messaġġ qawwi indirizzat lejn il-first time voters u dawk li għadhom sal-lum indeċiżi kif se jivvutaw. Liż-żgħażagħ Lorenz Gonzi fakkarhom illi l-aktar ħaġa importanti wara li tgħaddi l-elezzjoni huwa li jkollhom gvern li jkun kapaċi joħloq ix-xogħol. Lil minu qed jivvota l-ewwel darba. Il-parir huwa dan, oddu kollox, isimgħu kollox, poġġu kollox fuq il-miżin, imma mbagħad għamlu l-aħjar għażla li ma tissugrawx dak li intom stess qegħdin taħdmu tant għalih. Lil dawk il-votanti li għadhom indeċiżi x'se jivvutaw fid-9 ta' Marzu li ġej, il-Prim Ministru fakkarhom f'dak li seħħ l-aħħar darba li biddilna d-direzzjoni ta' pajjiżna meta t-tmexxija kienet f'idejn politiċi tal-Labor li għadhom imsallum. Insejna li l-istess nies li kienu fil-gvern dakinhar huma l-istess nies li għandna illum qudiemna. L-istess. Varist Bartolo, Carmenu Vella, l-istess, kollha kemm huma. George Vella, kollha qegħdin hemm, kollha wieħed wara l-ieħor qed jippretendu li huma jieħdu l-fiduċja tan-nies meta l-aħħar darba li saret bidla, l-aħħar darba li fdajnihom, l-aħħar darba indunajna xi żball kbir kien sar. Fl-Isla, il-Prim Ministru fakkar kif fi żmien gvernijiet Laburisti il-kottonera dejjem kienet abbandunata. Fil-waqt li l-Gvern Nazzjonalista żviluppa din iż-żona bi cruise liner terminal, yacht marina, proġetti infrastrutturali, restawr u spazji miftuħa għal familji. Waqt din il-laqgħa taħt it-tinda saru diversi interventi minn kelliema varji. Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Paul Borċelevier fakkar fl-istorja xokkanti tal-blokka il-bajda fil-Gażin Laburista ta' Ħal Safi u qal illi dan il-każ juri kif Muscat juri kwiġġ ieħor għaliex anke fuq kasserju ta' droga l-mexxej Laburista gideb u ħeba dak illi seħħ verament. Xarlo Bonnici foka fuq il-passi kbar illi saru fl-aħħar snin fil-qasam edukattiv. Mario De Marco tkellem fuq il-pjan tal-Partit Nazzjonalista li jkompli investi fit-turiżmu, filwaqt illi Tonio Fenek fakkar kif anke l-Kummissjoni Ewropea qed tikkonferma li jekk il-pajjiż iżomm id-direzzjoni li qabad ikompli jinħoloq ix-xogħol. Tkellem ukoll il-Viċi Kap tal-Partit Nazzjonalista Simon Busuttil illi tenna l-impenn tiegħu li jibqa' jisma' lin-nies partikolarment dawk illi għandhom xi kwistjoni personali. Aħna se nkunu hemm għalikom, temm jgħid Simon Busuttil.